Fil-21 ta' Settembru ta' kull sena, aħna l-Maltin mill-1964 niċċelebraw Jum l-Indipendenza. Il-jum meta Malta saret stat sovran u l-Maltin bdew ikunu responsabbli totalment tal-affarijiet tal-istat kemm fuq il-qasam nazzjonali kif ukoll internazzjonali. L-appell tiegħi huwa li aħna inkomplu nikbru bħala ċittadini. Iċ-ċittadin huwa dak li jħossu responsabbli mill-istat, li huwa gburi, li huwa parti minn familja kbira li għandha patrimonju kbir, storja kbira. L-istat huwa msejjaħ biex ikun strument ta' għaqda, strument li wieħed jaħdem għal ġid komuni, mhux biss fuq il-livell nazzjonali, imma wkoll fuq il-livell internazzjonali. Malta dejjem ħadet sehem fuq il-livell internazzjonali b'sens ta' responsabilità u ta' kooperazzjoni. Fl-1967 ir-rappreżentant ta' Malta fil-Ġnus Maquda ħadem u stinka b'inizjattiva li ikun hemm liġi għal ħarsien tal-ibħra. U għalhekk kienet ukoll responsabilità ta' Malta li hija daqshekk żgħira fiċ-ċokon li ġabet ħsieb kbir fl-Unjoni tal-pajjiżi u bdiet anke tippromuovi il-kunċett ta' drittijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Dan jagħmilna kburin. Hija sejħa din il-festa nazzjonali biex aħna nkunu ċittadini tas-sew.